Trevor Zara u awtur li ju sinonimu ma letteratura Maltija u għa kittib prolifiku li ippubblika aktar minn 130 ktib. U profi din is-sena se jgħalaq 50 sena mill-publikazzjoni tal-ewwel ktib tiegħu, il-Pulena tad-Deheb. Trevor esperimenta f'diversi forom u ġeneri fosthom stejjer għat-tfal, workbooks għall-iskejjel, romanzi u novelli għall-adulti, poeziji, u anke traduzzjonijiet ta' kotba tfal mill-Ingliż għal-Malti. Fost l-unuri li ingħata hemm il-Midalja tal-Qadi tar-Repubblika fl-2002, il-Midalja tad-Deheb tas-Soċjetà tal-Arti fl-2012, kif ukoll il-Midalja tad-Deheb mill-Akkademja tal-Malti fl-2018. Is-sena li għaddiet, Trevor rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb għall-kontribut siewi fil-qasam tal-kotba tal-letteratura. Premju tant mistħoq lill-awtur li tant ikkontribwixxa għall-avvanz letterarju u anka fil-lingwa Maltija. Għal daqstant, il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb oġbu jniedi din l-attività biex jiċċelebra l-ħajja u x-xogħlijiet ta' Trevor Zara. Nixtieq insellem lil Trevor li għandu jingħaqad magħna permezz tal-live streaming. Insellimlek Trevor? Insellimilkom. Ovvjament, nixtieq ħafna kieku qiegħed magħkom preżentament, fiżikament, ma somma ċ-ċirkostanzi tiegħi kulħadd jafhom u allura jkollna ninqdew bit-teknoloġija. Insellimilkom u ningrazzjalkom min oġbu jattendi. Magħna għandna wkoll lill-Dr. Chris Gruppetta, id-direttur ta' Merlin Publishers, id-dar tal-pubblikazzjoni sinonima mal-kotba ta' Trevor Zara. Insellimlek Chris. Għandna wkoll il-Lien Ellul, kittieba żagħżugħa u ta' talent kbir, rebbieħa tal-premju Awtriċi Emerġenti tas-sena 2016. U kif ukoll għallima tal-Malti il-Junior College. Insellimlek Lien. Jiena Richard Zara, ħabib ta' Trevor, ħbiberija li sawret l-iskola taż-żejtun tul is-snin li domna nagħmu flimkien u li baqgħet għaddejja tul dan l-aħħar 25 sena. Qabel ma nibdew it-taħdida tagħna fuq Trevor però, nistedinkom taraw dan il-filmat imħejjim għall-okkażjoni mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, produzzjoni ta' Motion Blur. Narawkom dalwatt. Il-Knisja, firri taħt l-ambitu religjuż, imma kienu jkun. L-qarrej jiena qatt ma nittikasu. Jiena qatt ma nittikas tal-qarrej, jiena nikteb dak li qed jinteressani. Jiena nikteb għax nieħu gost nikteb. Dak l-iktar pjaċir li jagħti, l-ikbar sodisfazzjoni. Jew meta niltaqa' ma' xi ħadd li jgħid li jiena bdejt naqra bis-saħħa tal-kotba tiegħek, pereżempju. Issa ifim meta tieħu premju tieħu gost, ma rajtx li mhux fier, ta' tieħu gost sesta sodisfazzjoni li ġiet rikonoxxut, imma jien dejjem nimxi minn ktieb għal ktieb, ifim ma tantx noqgħod inħares quddiem wis. Jien ngħid illum ktieb dal-ktieb, jista' jkun l-aħħar ktieb tiegħi għax ma jkollux idejat iktar jew għax ma nibqax hawn. L-importanti li kull ktieb li qed nagħmel hija huwa avventura. Qisu kien l-ewwel ktieb tiegħi. Ġili saqsuni meta kont żgħir inti kont tixtieq issir awtur, kont tippjana ħajtek kif tkun, għedhom assolutament le. Jekk kien hemm xewqa li dejjem kelli, kont li kun għallim. Dak għajfa, dak minn dejjem kelli f'moħħi. Wara ddeċidejt li mhix ħasir papa. Il-kitba kont noħod iktar jinaqsu bħala delizzju għall-bidu, nagħmilha xi ħaġa għall-gost, sempliċiment biex noqgost noqgħod naqrom lill-ħuti jew lill-ħbib tiegħi. Jiena għamilt madwar 13 sena jekk mhux iktar fl-Azzjoni Kattolika. Youth Center. Kat Youth Center immexxi mill-Knisja, firi taħt l-ambitu religjuż, imma kienu konna teatrini nirreċtaw u kont indoq l-akkordju meta kont żgħir jinlum ma nafx xejn da. U ta' 9 snin kont nirreċta. Bil-mod il-mod bit nikteb anke xi drammi jiena. Xi farsa. Ta' 3 paġni kollu, titla' fuq il-pal kif tiftaħħalek l-esta. Imma ikollok din l-opportunità. Niftakarni ta' xi, pereżempju, 14 sena, 13 impinġi x-xeni tal-palk.
ħmerijiet. Imma jtuk ċerta fiduċa fik innifsek dawk. Jiena kont ix-xurtijat illi l-papa tiegħi kien jaf ħafna kittieba. Jien il-papa tiegħi kien membru tal-għada kittieba tal-Malti lillum hija l-Akkademja. Meta jiena kelli xi ħames snin kellu stamperija. Stamperija żgħira ta' ġifieri, ma niftakara jiena għandi ħil tagħha. Kien jaf il-Dunkarm personalment. Jiena għandi xi seba' ittri ta' Dunkarm li kiteb lill-missieri għadni nogħżhom immens. Qatt ma ltaqgħu jew. Għaliex meta jiena kont bdejt nitfarfar kien diġà xi jaħsewwa. Però l-papa ħadni għal-funeral tiegħu. U għadni niftakar sewwa kien qed għodwa biex xitab li rxix. U niftakar li kemm kont diżappuntat. Jien naħseb li ħajkun hemm xi funeral statali il-Poeta Nazzjonali. U kull funeral żgħir parrokkjali ħadu żemm kienu l-scouts ta' ħażebbuċ, funeral hekk sabiħ imma ċkejken. Jien appreti ndejt funeral grandjuż. Sewwa, insomma, konna għadna m'aħniex konxi biżejjed naħseb tal-kittieba tagħna. Kelli forsi dawk il-15-il sena jien, niftakar kien il-festa ta' San Nikola, morna fil-ħodu d-dar tiegħu. U dakkar minnu vassallu, tipikament kib li dem ta' qalbi kbir immens, ħatlu xi ktieb tal-poeżiji tiegħi, pitazz u qatt joqgħod jismani naqra dal-poeżiji. U kemm ħsieb għajna ħbieb sa mamiet. Dwar ftit kien ħareġ antoloġija, Vatum Consortium illi hija ħarsa lejn l-istili ta' poeżija li nkitbet fil-Malti. U kien stedinni biex jidaħħalli poeżija fih, naħseb jiena kont. Naħseb l-iżar kittib f'dik l-antoloġija dik il-ħabta. U ħassejt li tlajt fis-seba' sema, naħseb jekk tajli u ħatim l-iktar affett li kont fraħt fil-ħajja tiegħi, kont għandi daqsxejn ta' żagħżugħ jien. U ħajinkludi li poeżija tiegħi f'dal-ktieb, tlajt fis-seba' sema kont. Però kemm vassallu inkoraġġini ħafna lili. Għandi salt-ittri tiegħu kemm vassallu. Kull ktieb li noħroġ kont nibatlu kopja u mbagħad jiktib li jirringrazzjani. Naħseb li hemm ħanin u ġentil daqskemm vassallu ftit kien hawn. Kuk kien nażillek wieħed biex nitkellem fuqu, nażel l-ewwel ktieb li għamilt. Għax dis-sena għalaqt 50 sena. Il-pulena tad-deb l-imbat dana s-sib 10 differenti tiegħu għax kultant żmien imma din kien l-ewwel edizzjoni tiegħu. Imbagħad dawn ħarġu qxur differenti. Dak kien żmien meta bdejt nagħlem il-Malti jiena u bdejt nirrealizza aktar minn qabel. Kemm ma kenniex kotba bil-Malti għat-tfal. Dik il-ħabta nistrajt ma kien hawn xejn. Naħseb l-uniku ktieb li kien hawn miktub apposta tfal mhux tal-iskola kien ġoġor ummina. Kien hawn din is-sensiela ġabra ta' wart, kienu sensiela sabiħ immens. U nħossni x-xurtijat li għandi s-sensiela kollha, sensiela għall-qalbi ħafna. Imma dawn tal-iskola kienu, jifri dik il-ħabta, it-tfal ma kinux jistgħu morru f'ħanut u jixtru ktieb ta' tfal għax ma kienx hawn. Ara meta bdejt nikteb nallem il-Maltina, aspeċi fejn huma? Il-kotba ta' tfal. U għalhekk ġietni dil-ħajra illi nibda nikteb dawn l-avventuri. Lija l-letteratura ta' tfal hija ġeneru li nistwaħ immens. Kien hemm żmien meta kont toħroġ kib ta' tfal kienu jqisuk li issek inti qed tilab terza klassi għax ta' tfal u iva. Kien hemm żmien meta kont toħroġ ktieb tibatu għall-gazzetti biex jagħmlulek review tiegħu liċenzjoni u ġibulek erba' kelmiet isu avvista l-mewt ta' xi ħadd hekk speċi. Ħareġ ktieb daqshekk. Illum ma dixek. Ħafna nies jibqgħu jafuni fil-kitba ta' tfal. Għaliex? Ovvja. Għax il-kbar ma jaqrawx. Jaqraw meta kienu żgħar, il-treverżar għal taqgħu miegħu l-iskola meta kibru ma qrawx iktar. Ħasra. Mhux ħasra li għax ma qrawx tiegħi, ħasra illi l-adulti ma jaqrawx daqskemm wieħed jixtieq. Kien hemm ħafna żmien meta jiena ktibtu wkoll kotba ta' tagħlim tal-Malti. Fil-fatt ktibt l-ewwel workbooks bil-Malti ħriġtom jiena l-kotba nikteb bil-Malti kienu jsibhom tal-bebbuxu għax kellhom bebbuxu fil-qoxra. Dak kienu l-ewwel workbooks, dak il-ktieb li hu ktieb insehu ktieb stroke pitazz għax inti qed tikteb fuqu. Provat nagħti ċertu kontribut anki jiena bħala għallim tal-Malti. Il-lingwistika mhix il-qasam tiegħi,
imma billi għallimt il-Malti, ħassejt nistanati u koll sem f'dak il-qasam. Billi jena kont dem impingi, għadra dem kont rrit impingi jomi jinti għaj. Fil-picture books, il-picture books umma najdu għak il-kodba sewa tfal iż-żar li l-istoria għettinat kważi iktar bl-istampa mill-kidba, ikunu ftit kidba. Fil-picture books, l-istoria nippjana jena mux biss l-istoria miktuba, imma l-istoria pinġuta. Fil-waqt li għet nippjana l-istoria, għet niskeċja. Għadra għessa l-istoria għet titla fl-imkien. Najt xħan pinġi u xħan ikteb. Għax kultant najdi memxa fejn tkun miktuba, l-istampa għat ispiega, jew bil-maqluba għan di bżon. Għet tifeq ġifiri, meta għet impinġi jena għandi din il-facilità u dil-kumdità. Dawn u ma l-estriċis, l-konta mill tal-ktib s-seba tronġiet. Dakka kien qabel ma kenna il-kompjuter sewa. Allora, per eżempju, din istampa, din rritna mela jena li xtaqta jiġu dan id-disin tal-libsa, jiġu iswet il-libsa. Għax rrit namel, allora ħadt ritratt tagħha dik, għamiltu negattiva, tajt dik il-biċċa u daħħalta hawn. U din hija li rrit jien. Kieku llum bil-dan tantu faċli. Bil-Photoshop tagħmel reverse doubt, l-istess hawnhekk pereżempju, din il-libsa jiena pinġejta hekk. Imma mbagħad taqta' bil-maqlub u dawn kieku wieħed iħoss sabiħ u tidher dawn maqtuwajn bix-xafra se qed tagħmel interzjar. Fil-bidu bdejt nikteb il-kodba ta' tfal ispirati minn Enid Blyton li kont naqra meta kont żgħir. Dak kien żmien li għaddejt minnu. Imma l-aħħar isteħel hemm. Għax l-ikbar għadu tal-arti hija l-formula. Li inti ssib formula, tkun taf tagħmilha. Ssib ruħak komdu fiha u tibqa' tagħmel minn dik. F'lokarti mbagħad issir artigianat. Bħal wieħed illi jinnaf jagħmel il-fażuni, pereżempju, taċ-ċeramika jew xi ħaġa, u jagħmel dejjem l-istess. Jaf jagħmel ħafna minnhom, forsi nannuh kien jagħmel erba' kuljum, u jafhem 10 kuljum, imma minn dawk baqa' jagħmel, jagħmelhom perfetti, ma minn dawk baqa' jagħmel. Dik mhix arti għalija, l-arti għalija t-esperimenta. Minkejja li jista' jkollok esperiment li merrnexxix, ma jimpurtax. Li tiżbalja importanti li tiżbalja, titgħallem xi ħaġa minnu. Tip illi f'ħajti kien qisu bidilli l-istil tiegħi. Naħseb dak kien ktieb Lubin. L-ewwel ktieb li ħriġ ta' novelli fl-1995. Hemm bdejt nesperimenta n-novella li semmejna l-ewwel ta' l-istil ta' realizmu maġiku. U hemm naħseb sibt iċ-ċavetta jien, naħseb sibt l-istil tiegħi. Sibt li l-nifsi hemmhekk sibt x'liktar iħossni komdu fih. Ma fissirx li bqajt nikteb hekk, provajt nesperiment oħrajn. Imma hemm naħseb dak kien iktieb li qisu f'daqqa waħda xelli dawli. Jiena nħobb ngħid l-idejat mhux jiġu ġibhom. Il-kittieb għas-sajjiet. Is-sajjiet miqgħodx id-dar, jistenna li tiġi xħuta d-dar, sewwa wara l-bib tajloj, hawn ġej tajjin, il-sajjiet irid imur u jistat. Il-kittieb hekk irid jagħmel imur ifittex l-idejat. Jien meta nara ġieli taf intinaw dan il-monumenti tal-kittieba. Stenna d-dawl jinżel fuq. Dak jekk l-idea romantika dik, mu veru xejn, mu veru xejn. Inti trid taħdem. Trid tajt il-ħin kollu. Issek moħħok ikollok l-antenni inti l-ħin kollu tara l-istejjer fejn qegħdin. Għax aħna mdawrin bl-istejjer. Għamilt xi sentejn tajna kont ngħid illum jiena ħa nikteb paġna. Konna għadda bit-typewriter dik il-ħabta, kont nixħed karta fil-typewriter jiena, kont ngħid ma nafx ħa nikteb, aqqas naf. Malli l-lesti mill-karta noħroġ hawn armija. Għax dik m'għandix bżonn ngħin. Għadik sempliċiment eżerċizzju. Bħalma ta' tajt jiena atleta imur jogging kuljum. Imur jogging mhux qed jagħmel show, mhux qed jarawh in-nies bħalma qed jagħmel logħba, qed tifhem, sempliċiment għat training. Il-musa taf meta hi meta ġitek dik l-idea inizjali. Meta inti l-istratejwa nistara din nistitteb storja fuq din ħaġa. Hemmhekk hemm din insejħula muża, ħalli nsejħula hekk. Imma minn hemm ħallek mill-muża, minn hemm taħdem. Nemnem disciplina mbagħad.
Id-dixxibra tar-riċerka li semmen diġà x'prin li tagħmel movimenti li taħdem fuq il-karatter tiegħek, li tagħli strateġija kif ħatibdiha, min ħajrakkonta l-istorja kux fl-ewwel persuna, fit-tieni persuna, għandek ħafna vuċijiet fiha, għandek da kollu. Dak huwa xogħol, hemmhekk m'għandekx muża aktar. U jien meta nkun qed nagħmel proġett, pereżempju qed naħdem fuq ktieb, hemm naħdem b'dixxiplina, hemm iva, ħanpoġġi bil-qiegħda u ħanikteb. Hemm iva. Mhux m'hemmx appetiti, l-appetiti jiġi mbagħad. Kważi id-darri li lekin nifsek, jiġik l-abtit. Għandu kod bat jalla id-dax, nishtiq tibtu issa, mux dik il-ħabta. Kontarni immatur u is. Ma xa xellum jimmatur, ta? Imma kontarni immatur iktar mill-li nissa. Meta ktibtu, kieku ktibtu l-lum, naħseb konna rribiċa xol ħafna ħafna aħjar. Iġifiri, kieku kena til-parir li l-nifsi, jinnajt għot attent ħafna fuq it-teknika. Anki kien hemm żmien fil-bidu jiena konet tiġini storja ġo moħħi jew ktieb u ma naħsibx kont forsi nirriċerka biżejjed, ma kontx forsi naħalli ħisir. Kont naqta' l-frotta qabel saret. Qed tifhem, ħafna drabi il-kittieb jrid jibda b'intwizzjoni induna meta l-frotta saret. Tajt issa nikdbu l-ktieb, issa preparat, ara kemm ili nagħmel innotamenti, kemm ili nirriċerka, issa wasal iż-żmien li nikdbu. Kont ħriġt fis-77 romanz 15-il numru, kien romanz b'differenza daqsxejn da għax ir-romanz kien studju fuq karattri. U mmaġina fuq fis-70 l-ewwel darba li tkellimt fuq il-gejs, fuq il-lesbjani, da fis-77 qed ngħidu, fis-77. L-istampa li kienet qed tagħmlu dik il-ħabta ma rridx tkompli tistampa juli. Wasalna konna fl-aħħar, qed nagħmlu l-aħħar provi, kollox biċċom dik il-ħabta kien. U meta ndunawx fih, għax naturalment ma kienux ndunaw mill-ewwel, qalu li mhux ħanamlu, ħanarmu kollox, u rmew biċċhom kollu. U kellna nerġgħu nibdewh kollu f'istamperi oħra. Ifi minn illum jiena x'ertu punt nammirhom, ta' x'kellhom il-prinċipji tagħhom, u żammew ma' l-prinċipji tagħhom. Nammirhom fuq hekk. Imma ovvjament dik il-ħabta ma rġanajx hekk żgur jiena. Kont ngħid illi fejn tħud l-affarijiet, jif affarijiet sessi jew orjentazzjoni sesswali. Jindawna ruman parti mill-ħajja. Ma miex iktar, u miex inqas. Ma parti mill-ħajja tagħna. Isu ma nix inpoġġi isum kollox ġo garzelli, ġo armarijiet, u dan nista' niftħu u dan ma nistax. Il-ħajja ħaġa waħda. Ara jien biex ikollok stampa ċara tal-bridem tan-natur umana, trid tesplora kollox. M'hemmx tabus. Jiena ngħid illi jekk il-kittieb soqgħod jiskrupla, mela allura aħjar joqgħod iġemmel bolli flok joqgħod jikteb jew jagħmel xi ħaġa oħra, m'hemm skrupli f'dan l-affarijiet. Jiena r-riservi tiegħi huma riservi artistiċi u mhux morali. Issa jiddependi kif ħadd titkellem imbagħad sew, imbagħad dak il-kittieb jagħżel hu l-vuċi li rid juża biex jitkellem biha u min jitkellem mod espliċitu u min inqas espliċitu, dak imbagħad l-istil tal-kittieb. Imma Martix toqgħod iżżomm irridni u tajtlu għadu ma nitkellimx fuq għax dimux suppost ġdu ma nistax. Pereżempju llum għandna da ħafna dekk imsejħa korrettezza politika li tqażżiżni u ddejjaqni u tqallani. Ma niflaħix. X'inhi l-korrettezza politika? Se noqogħdu nagħmlu ċensura fuqna nfusna, l-abjad ngħidlu abjad, l-iswed ngħidlu iswed. M'hemmx kantunieri. Ġili għatta din ħan nirrepeti hawnhekk kien ngħid min ikun iffissat li jkun politikament korrett. Qed jirriska li jkun artistikament żbaljat. Għandek tajt dak li tħoss li għandek tajt mingħajr ma toqgħod tagħmel autoċensura. Għax għandna nibżgħu miċ-ċensura, imbagħad noqogħdu nagħmlu autoċensura fuqna nfusna. Ironikament jekk tiskanta m'għandix il-kotba tiegħi kollha ta' hawnhekk, jiġifieri għandi ħafna neqsin. Dan huwa li twal wieħed li għandi, illi huwa għandu fuq l-1000 paġna, għax dan huwa storja għal kull jum tas-sena. Fil-fatt għalhekk jismu 365, 365 wieħed minn tal-aħħar. Imma ironikament l-iktar li domt fuq dan issa kien hemm raġunijiet oħrajn ta' ġifieri għax dan waqt qed nikdbu niftakar kont wasalt naħseb jew nofsil x'imkien hawn kont wasalt, hemmhekk mitet il-mara tiegħi hawnhekk. Allura ovvjament iċ-ċirkostanzi ta' ħajti ma permettewlix jiena li nkompli nikteb. Dik il-ħabt jiena kont għallim. Allora, nikteb wara l-ħin. Sewa, allora kien hemm żmien li kelli nieqaf. U dan jismu s-seba' tronġiet mewwija u dom seba' snin għandej fuq u dan. Meta tilmara tiegħi,
kont ħriġt il-ktieb Stella jinwu. Dal-ktieb meta ktibtu jiena ma kellix f'moħħi nippubblikah. Ta' sempliċiment għad nixtieq nikteb it-tifkir tagħna tagħna. Mhix biex għaddejna matul ħajja tagħna bdejt mill-Russija tagħna kollox. U ktibtu sempliċiment għat-tfal tiegħi, għall-ħuti, għall-membri tal-familja. Kont għamilt ftit kopji tiegħu, dik il-ħabta konna għadna bit-typewriter dik il-ħabta. U bil-fotokopis. Għamilt naħseb forsi xi 10 kopji u qassamtomlhom. U tant bdejt nirċievi feedback interessanti. Il-kulħadd bejn dan ippubblikah, dan ippubblikah. U għamel ħafna suċċess dal-ktieb. Għamilna ma nafx kemm l-edizzjoni tiegħu. Imma s-suċċess kien mhux bħala bejħ qed ngħid jien, kemm mhex għand nies. U jiena l-bidu kont sorax qed imma dan ma fih xejn speċjali, dan ma li ħajja tagħha ma kinitx xi ħaġa ta' xi barra minn din id-dinja. Kienet ħajja komuni bħal ta' ħadd ieħor. U jista' jkun li proprju dak li laqgħet in-nies illi qed jindunaw li wara kollox huma jistgħu jgħaddu anke minn affarijiet bħal dawn u kif ħadd iffaċċjhom. U dan għalija kien sodisfazzjon kbir. U għad nisallum niltaqa' minn isgħidu li dak il-ktieb kemm kien għeni. Tlift il-lommi meta kelli b'ħat 20 sena. Tlift il-mara tiegħi kull ma kellha 38 sena. Jiġifieri ġarrabt il-fit li jiena immarkawni ħafna fil-ħajja tiegħi. Fil-fatt hawn min jgħidli lili, ma nistax ngħidha jien din jgħidu ili minn jgħidu l-kitba tiegħek inbidlet ħafna minn wara l-mewt tal-mara tiegħi, pereżempju. Ovvjament għax imbidiltin. Dan bdiltin ħadd inbidel il-kitba l-kitba tiegħi. Jiġifieri il-passat eħe, il-passat għalkemm qed ngħid illi irdu ngħixu l-preżent, imma l-passat qiegħed hemmhekk. Dan huwa l-autobiografija tiegħi. Meta laqgħet is-60 sena jiena qed naħseb wasal iż-żmien li issa nikteb xi ħaġa. Mhux fittizja, mhux fuq ħajti b'mod imma rranġat, imma nipprova rajt il-fatti kif huma. U għaw allura wasal dan, il-ġen li żomm nifsikti. Ma nafx kif żomm nifsikti veru ta' ma żomm. Però fl-istess ħin, billi jiena tandrajt nikteb il-fiction anke hawnhekk kelli tentazzjoni. Li b'xi mod indaħħal xi ħaġa fittizja. U daħħalt il-karattri tal-kotba tiegħi. Mela waqt li nqed nirrakkonta xi ħaġa, xi drabi ħassib illi jidħlu l-karattri. U emeruni. Pereżempju hawnhekk daħal Rempuċċu u qal xi ħaġa fuq li għattin, jikkummenta fuq, nes għadha x'kien qalet, eċetera, eċetera. Jiġifieri jrid tagħmilha b'mod illi hemm daqsxejn element ukoll kreattiv fiha, hawnhekk daħal il-fenek l-aħmar ukoll għal xi ħaġa fuq li kont qed ngħid jien. U jibqa' sejjer hekk jiġifieri. Barra minn hekk rid nagħmilha divertenti. Jiena idejqu niftit dawk l-awtobiografiji li ishom ikunu tal-ftaħir ħan użad il-kelma jew wara x'għamilt jiena. Ma xtaqtix li tkun hekk jiena, m'għandix biex niftaħar. U qed tilaqas kieku, inħoss li għandek turi li inti persona bħal ħadd ieħor. Min ixtaqt il-mod kif nirrakkuntaha xtaqt tkun interessanti. Hemm ħafna kittieba żgħażagħ illi jiktbu tajjeb. Illum nista' ngħid naħseb il-letteratura Maltija naħseb illi nasal biex nitkważi għandha żmien tad-deb. Fis-sens li għandna ħafna kittieba żgħażagħ tajbin. Issa ħa ngħid kollox, għax jiena nħobb nitkellem ċar, imbarazza wkoll. Waw ħafna imbarazz. Għanna ħafna pseudo kittieba li ta' parsi kitbu ktieb. Illi jizzattu jikdbu ktieb qas jafu jikdbu Malti sewwa, jaħsbu bl-Ingliż, jikdbu għandna ħafna minnhom. Imma dan naħseb hija regola normali. Hija normali. Meta inti ikollok it-tajjeb għandek l-ekku hekk m'għandek l-imbarazz. Ma dik ħassibha dejjem naħseb f'kull xi ma jemma nsemmux dak. Ejja nsemmu illi għandna inħoss illum li għandna ħafna kittieba żgħażagħ tajbin. Kemm fil-poezija, kemm fil-novella, u anke fil-riċerka. Jien ngħidilhom l-iktar ħaġa li ddejjaqni meta xi ħadd jgħidlek ittib stabbilit. Għax x'għaw stabbilit? Jekk inti taħseb li inti stabbilit, mela inti spiċċajt. Għax inti qatt ma tista' tieqaf stabbliek
statiku f'post wieħed għax inti orrajt issejna kittib tajjeb minn għalik. Trid tibqa tfittex u tistudja u titgħallem. U titgħallem mhux biss mill-kbar ta' anke miż-żgħar, anke iż-żgħar se jgħallmuk. Anke ktieb għad jibda se jgħallmek xi ħaġa wkoll dak. Kull kittieb għadu qed jitgħallem. Innajdulhom aħna l-kittieb aħna studenti f'din l-iskola li ma tara timin tagħha qatt. Aħna qatt ma niggradwaw. Inti tibqa' titgħallem dejjem. U iktar ma titgħallem, veru fil-fessas tal-kelma tinduna kemm tbaqalek. Jina jidulom jina nħosna naqqas bdejt, aqqas bdejt. Fis-sens illi meta naqra ix-xogħol tal-kittieba tal-ġiganti, tinduna illi qatt baqalek x'taqdef. Wieħed mill-ikbar soddisfazzjoni tuwa il-fatt li tinduna kemm tkun messejt nies bla ma taf. Il-ktieb inti ma tax fejn mar, ma tax f'idejn min ġi. U jiktbuli ħafna nies jiena jgħidu li isma jiena kont qrajt il-ktieb tiegħek meta kont f'dik tal-ċirkostanza. U l-ktieb tiegħek tax kemm għeni. Anke jkun ktieb jiġifieri sempliċiment li tħossu frivolu. Imma f'dik iċ-ċirkostanza li kien qiegħed fiha dak il-bniedem, dik il-persuna, kienet f'ċirkostanza li dak il-ktieb għamlilha ħafna ġid. U dak huwa soddisfazzjon kbira li għaj. Dejjem xtaqt li bil-kitba tiegħi inferraħ lin-nies. Issa l-kelma nferraħ mhux tfisser li wieħed qed jaqra l-kitba u jitħak u joxa, mhux dak it-tip le. Imma li wieħed iħoss illi fil-kitba tiegħi sab xi ħaġa li għalih tagħmel sens. U f'dak il-lat iġġiblu l-ferħ, aħna ħdu gost naqraw ktieb li fil-ktieb insibu li lna nnifisna ġo fih. Xi ħaġa li qed jgħid l-awtur insuba li lna korda fil-ħajja tagħna. U jien hekk nixtieq li bqgħu jiftakru n-nies illi ġibtilhom dal-ferħ għaliex messejtilhom ħajjithom bil-kotba tiegħi. Ħanet l-ikbar ambizzjoniet li għandi jiena hija li nipprova dejjem intejjeb il-kotba tiegħi u nfittex oqsma ġodda li forsi għadni ma trattajtx. Tajdi x'inhu huma dawn? Ma nafx, għadni ma nafx. Imma nfittex. Jiena dejjem inħossni l-aħjar ktieb tiegħi ma li għadni ma ktibtux. Inħossni qed irrid nikteb xi ħaġa aħjar milli qatt għamilt. Inħossaw nixtieqa issa jekk irnexxilix ma nafx. Imma l-hemm nimmira jiena. Jien nimmira li kull ktieb noħroġ ikun mexa pass il quddiem fuq ta' qablu. Dawk huwa l-ambizzjoni tiegħi. Issa jekk irnexxilix ewlediek mhux il-kompitu tiegħi biex ngħid ħaġa bħal din. Dak jara ħadd ieħor. Imma għall-inqas il-mira tiegħi dik hija. Inħossni rrid nitgħallem iktar. Wad baqalix nitgħallem. U nista' ntejjeb l-istil tiegħi ħafna iktar, ħafna iktar. Il-ħajja dik li għalmitni jiena, tikkuntenta qatt bli għandek u tibqa' fehm għax inkella inti f'daqqa waħda ħadd tistaġna. Ibqa' fittex, ibqa' esperiment. Trevor, minn dak li rajna, inti eżempju ċar ta' lifelong learner, uxek. F'dan il-filmat enfasizzajt il-fatt li kittib qatt ma jista' jiqaf jitgħallem. 50 sena għaddew u inti għadek għaddej, ux vera. Minn fejn iġġib din il-ħeġġa biex tibqa' ġeddet lilek innifsek? L-ewwel nett naħseb li ħadtilkom raskom biżejjed impaċpaċ hemmhekk, u naħseb inqas ma ngħid issek u aħjar. Iva, nemmen ħafna illi qatmu biżejjed li nieqfu nitgħallmu. Kifqatt, nirrepeti se jkolli, kifqatt f'dak il-dokumentar, f'dak il-filmat, aħna studenti li ma niggradwaw qatt, u hekk inħossni jiena. Inħossni illi qatt irrid dejjem nitgħallem. Issa ħa ngħidu ċara. Ħafna mill-kittieba jkollhom forsi erba' temi li dejjem iduru madwarhom. U forsi dejjem irriċiklawhom dawn.
Imma l-importanti naħseb li tipprova dejjem issib mod ġdid, mod innovattiv, kif tippreżenta dawk it-temi illi għandek. Għax wara kollox ukoll din attakk mid-darba ta' jiġifieri. Wara kollox nemmen ħafna li parti essenzjali mill-ġmil tal-arti huwa mhux inti x'qed tgħid, mhux is-suġġett fih innifsu, imma l-mod kif inti qed tgħidu, il-mod kif qed tippreżenta. U naħseb illi dak li wieħed trid jitgħallem dejjem, illi jsib modi ġodda. Imma trid tagħmilha b'mod konxju, jiġifieri trid tgħid iva jiena nipprova nifittex, nipprova dejjem niskopri affarijiet ġodda jekk jista' jkun. Mhux faċli. U ħafna minn kollok tieqaf. Hawn min jgħidlek ilek ma tikteb pereżempju, ilek ma tippubblika xi ħaġa, ma qed tagħmel xejn, le mhux ma qed tagħmel xejn, naħseb tkun qed tiċċarġa l-batterija dak il-ħin. Imma l-importanti huwa illi ma taqax fil-formula, semmejta diġà din ukoll, jiġifieri xi ħaġa li għall-bidu kont naqa' fiha jien taw ma nafx jekk qatt niġi issa ma nafx, forsi qabel ma ndunajx. Niftakar meta kont nikteb l-ister ta' avventura, daw kif l-arta shelter, point ta' dep, insomma, dwal fil-fortizza, eċetera. Kelli formula, konzipta komda, ħad gost niktiba, loħu gost tagħmilhom, tfallu ġbuhom. Però ma tasal fi punt li tajt, oj, daqsek, deqitni, ma rriġna fi ktar bija, ħandur għal xi ħaġa oħra. U naħseb dak huwa s-sigrit mhux ta' kidba bista, ta' kull forma ta' arti. Grazzi Trevor. Naddu naqra għal Chris. Chris, ir-relazzjoni bejn il-Merlin u Trevor Zara tmur lura ħafna snin, hux vera. Fl-1972 ippubblikajtu l-Art Shelter. Bħala pubblikatur, kif tħares lejn din ir-relazzjoni dejjema ma' Trevor? U għalik, x'inhu mal-karatteristiċi ewlenin ta' Trevor, kemm bħala kittib u koll bħala persuna? X'mistaqsija dik? Nsellim lek Trevor l ħaġa. Kif qed tinteri xedeħa il-relazzjoni bejn bejn Trevor u Merlin bdiet qabel żmieni fit-72. Kien Trevor kien diġà kif semma fil-filmat autopubblika il-Polena tad-Deb u jidher li anke xi ġabra ta' poeżiji, kien hemm anke xi xogħlijiet oħrajn, però fit-72 kif qed inti l-Merlin ippubblika l-Art Shelter. U minn dak iż-żmien kif ingħata anke qed tintuna fuq każijiet oħrajn saru sinonimi Trevor u Merlin għax dejjem il-kodba ta' Trevor kważi kollha bdew jiġu pubblikati għand il-Merlin. Minn dak iż-żmien għal żmien twil u sa issa Trevor kien dejjem ħafna iżjed minn awtur għax kien il-punt ta' referenza li tinsemmi wkoll li anke fi żmien qabli fi żmien il-papa, il-papa u Trevor kellhom u għandhom sal-lum rabta ta' ħbiberija kbira u twila sa minn żmien fejn kienu l-kulleġġ tal-għalliema flimkien, ġifieri dik qabel kull rabta ta' negozju, ta' biznis, ta' pubblikazzjoni, hemm dik il-ħbiberija li dejjem kien hemm. Jiena fil-fatt dejjem kbirt naf li Trevor bħala l-awtur, ovvjament li kont naqra ta' tifel, imma bħala xi ħadd li kien preżenza familjari fid-dar tagħna, aħna id-dar tiegħu, eċetera, jiġifieri nafu naf Ruben, il-Marija, dak iż-żmien l-Stella, jiġifieri. Ir-rabta dejjem kienet ħaġa ma tinfirix waħda mill-oħra. Kienet li lin minn rabta professjonali biex. Ekku, kienet mur lin. Fil-lat professjonali ma ninsewx li d-dinja tal-pubblikazzjoni dak iż-żmien kienet differenti ħafna mill-lum. Ma kienx, pereżempju, Merlin ma kellux graphic designer line house as estern bħal m'għandu llum. U d-dinja kienet differenti ħafna. Trevor kien dejjem il-punt ta' referenza anke fi żmien il-papa kien dejjem jekk jireċ, ovvjament għal-kodba tiegħu, imma anke b'mod ġenerali, kien dak li jgħinna jagħtina dejjem lest jagħtina pariri, nistaqsuh, niddiskutu miegħu fuq proġetti li jista' jara l-viżjoni artistika fejn aħna il-Merlin kien iżjed ovvjament negozju fl-aħħar mill-aħħar ukoll. Trevor kien jagħti l-input artistiku mhux biss fil-kodba, pereżempju Trevor jiftakar żgur f'waħda mill-riorganizzazzjonijiet tal-ħanut dak iż-żmien konna mmexxu ħanut tal-kodba. Trevor sa ħansitra kien għaddin niftakar konżar, kien hemm fil-diżinn u l-pjan tagħmel anke għandu jkun xi mudell 3D għadna niftakru tal-ħanut biex jiġi hawn dak illum ngħidulu restructuring, redesign. Jiġifieri
Lilien kien dejjem kwalsiasi ħaġa artistika li hemm bżonn il-Merlin Trevor. Biżmien ovvjament bdejt nidħol jiena fix-xena, Trevor din qed ta' kemm il-darba nix noqgħod indiha nirrepeti, imma artistikament dejjem kien il-mentor tiegħi dak li jiena meta kien hemm kont qed nibda dak iż-żmien kien għadu dieħel dak li żmien kont nsejħu desktop publishing li flok l-ewwel kif sema Trevor biċċhom pumbat bil-photo typesetting, kien beda jsir li inti għandek Macintosh computer għadhom tal-bidu li tista' tinti tiddiżinja inti. Ovvjament aħna ħadd ma kien jaf xejn minn kif ħaddimhom. Jien għadni niftakar kont għadni ikollok din l-għodda kollha, di teknoloġija f'daqqa waħda qatt ma rajna bħala, qatt ma rajna proġett ma kienx iżisti familjari bħallum Photoshop u daw l-affarijiet, u inti tipprova ddaħħal minn kollox, u tesperimenta minn kollox, u Trevor kien ġentilment u bħafna diplomazija jgħidli speċi jisma' kultant less is more. M'hemmx għalfejn għax is-software jippermettu li tawża 50 effett tużhom kollha. Ekko. Illum jidhru forsi affarijiet ovvja kemm naraw anken barra affarijiet li forsi għatem minn għandu bżonni tal-lim għad il-lezzjoni għan Trevor, imma ġiviri dal affarijiet kolla tal-lim tom pass pass u affarijiet per eżempju dejjem kien again, jien kont għadni nibda u kont kien ikun hemm awturi, jien kont naħdem literalment ix-xogħol fuq il-kompjuter u kienu jiġu hemmhekk dejja l-espressjoni Ingliż breathing quasi down your neck, ma literalment mhux bi sens peġattiv qed jorok kif. U kienu kien hemm awturi ovvjament Pau Blaisem, imma jien kont naħdem magħhom u ngħidu di fejn trid tiġi fuq il-paġna u jgħidu u hija mhux xorta ħadd ma ħajnduna mitfaħħa. Ma Trevor le, Trevor kien affarijiet nerġa' ngħid bażiċi, ma dak iż-żmien għalija le, dak it-toqgħod għat-telt tiġi hekk u dik li dak l huwa mhux xorta ma jgħaddix, dik jintallim ta' minn Trevor nittama li bqajt inżomma sal-lum u hija xi ħaġa li inħoss li saret ident parti mill-identità tal-Merlin grazzi għal Trevor. Ġifiri Trevor l-allim kellu naqra u koll influenza fil-Merlin. Le, ekko salen, kien dejjem kien l-allim u jinsieħlu l-grammastru, għax speċi fejn tidħol l-arti kienu għadu li jifhem ġifieri u ma nidnaqx ngħid hemm diversi drabi fejn anke sal-lum ġewwa biss meta kont żgħir ikolli żball assolutament. Pereżempju Trevor sema fil-filmat 365 365 jiktieb. Jien nammetti m'għandix problemi nammetti meta semmiju li Trevor. Domt nirreżisti l-idea, kont ċert, u jaf Trevor kont diskutejna, kont ċert li mhux se jaħdet lu min ħajxtri ktieb ta' 1000 kelma li ħajġi huma l-40 euro u jġor miegħu biex jaqra ktieb ta' 1000, mhux 1000 kelma, skużani, 1000 paġna. U diskutejna ħafna, jiġifieri jien assolutament ħsibt li mhux se jinbieħ u bdejt ngħid forsi naqsmuh f'diversi volumi. Ovvjament, Trevor ikkonvinċini bi raġunijiet li ta' u tal-limt l-mġina tal-erari kollu zbal Trevor u fil-fat l-ewel tiratura li għamilna staret hawnhekk fil-fira stess, fil-festival stess meta ħareġ, jiġifieri għajt skantat, nies kollha tixtruh u għax li skop wareħ tal-istorja kuljum fehmu għajt jgħid milli kont fimtajjin u saru si żewġ ristampi tiegħu jiġifieri mhux meta kont żgħir biss kont kien jgħallimna. Nejdu għak fini, diffiċli tgħidlu lel Trevor hux vera. Ekku, ekku, ma jkoll hemm għaliex. Kollu raġunijiet tiegħu. Lien, insallimlek l-ewwel ħaġa, Lien, meta Trevor ħareġ l-ewwel ktieb tiegħu, inti kont għadek qas biss twilit. Bħala kien tibgħa żagħżugħa, tħoss li Trevor Zara kellu xi influenza fuq il-mod kif tħares lejn il-letteratura? It-tweġiba l-qasira hija tiċċajta. Insellimlek Trevor ukoll qed nieħu gost. Insellimlek li hija lilek ukoll, grazzi. Ħafna nara. Tantieħor. Din il-mistoqsija hekk mort lura fil-memorja u qed nipprova niskava l-memorja. U ġewni tliet instanzi partikolari mit-tfulija tiegħi. Naħseb wieħed mill-kodba li hekk niftakarni naqla minn fuq l-iskafef kien ġrajiet innannuċens. Niftakarna ċar ħafna nistudjaw Villa Siko Saw l-iskola u niftakar darba kont irbaħċi kompetizzjoni, żgur ma kienx ta' tpinġija, minix ċerta kienx tal-kidba, u rigal kien il-praspar ta' Kunċettu Marinton. U allura f'dan is-sens gbirt ma' Trevor u interessanti għalija ġifieri kien hemm kodba li kitibhom
qabel ma twelit. U allura bqajt niskopri l-Trevor anke f'momenti differenti meta kiteb u kont qed naqra anki kodba li kienu mmirati għat-tfal meta kont kbira. U allura hemm dawn il-fażijiet differenti illi fihom ħalla impatt differenti fuqi. Xi ħaġa oħra fi Trevor naħseb hija li huwa ġenerus ħafna. Ġenerus fil-kidba tiegħu, imma ġifirina ma nistax ukoll ma naħsibx, ġifieri Trevor ħadem ma' Klera Zoppardi fuq stilel u llum jien naħdem ma' Klera Zoppardi fuq tikka. U għalija dinja parti mill-ġenerożità tiegħu ukoll din il-ħaġa li baqgħet għaddejja u llum qed nikkontribwixxi farka żgħira minna jiena. Naħseb mbagħad ta' kbira biex ngħidlek meta kbirt iktar żewġ affarijiet illi għax tipprova taqra l-kotba ta' Trevor u tipprova minnaħa tieħu gost kbir, nieħu gost kbir għax dak huwa l-qari wkoll. Imma minnaħa l-oħra kultant insibni nistudja il-mod kif isensel il-klim jew kif isensel l-istorja. U naħseb żewġ affarijiet illi nħoss li ħalla impatt kbir fuqi huwa l-mod kif jilab bil-klim, kif jinġġu, kif jagħmlu tiegħu, kif isawru mill-ġdid, kif joftqu jerġa' jħitu. U dak il-gost tal-kelma ġifieri jidher li kif semma Trevor l-ewwel, jidher li jkun ħa gost jikteb il-ktieb u jidher kemm il-kelma huwa jaħkim ma jagħmilha tiegħu. U allura naħseb illi parti minn dak il-gost, ma nafx qed naħseb fil-ktieb paroli pereżempju, u kodba oħrajn naturalment. U fuq kollox imbagħad illum il-ġurnata nibqa' naqra l-istejjer ta' Trevor u napprezza ħafna l-mod kif jinseġġ storja. U naħseb Trevor mhux il-kappell tinżalu għaliex il-mod kif jinseġġ storja taqra l-istorja u tħossok sodisfatt ukoll. Anke jekk speċi ċertu soddisfazzjon kultant joħroġ minn rumanz sħiħ, imma fi Trevor inħoss li joħroġ ukoll minn storja. U dawn huma affarijiet li ma tajomniex biex ngħidu hekk f'textbook forsi jew jienu naqra. Għandhom xi jitgħallmu minn Trevor dawk li huma aspiranti kittieba ħanejtek? Bla dubju. U naħseb illi b'dak kollu li kiteb Trevor, l-ewwel Trevor qal kif dak li jkun isib lilu nnifsu fil-kidba, naħseb li bil-firxa wies anki ta' ġeneri u suġġetti li miss, naħseb li ħafna minna tal-inqas jistgħu jsibu dik ix-xi ħaġa. U dak il-gost u dak il-pjaċiri u dik il-riflessjoni tkun xi tkun fuq ti differenti tal-ħajja kifett għax kotba immirati għat-tfal ta' Trevor li rajtom bħala tifla u li rajtom kbira ħallew impatt differenti fuq. Kif taraħ il-Trevor? Kittib għat-tfal jew kittib għall-adulti? La midi, mistoqsija diffiċli. Naħseb kittib ta' kull żmien u ta' kull ħadd. Għax ħafna jassoċjawh ma' kif qal fil-filmat ma' bħala kittib ta' tfal, iġvera. Ma meta taqra l-istejjer tal-kbar tiegħu ma nafx hemm faxxinu ieħor semma r-realizmu maġiku. Jiġifieri għandi t-tentazzjoni ngħid tat-tfal fis-sens illi ċertu gost tal-lob bil-kelma, Trevor Chris qed jagħmilli iva. Fl-istejjer għall-kbar sensu b'mod differenti, ma xorta hemm ċertu gost u pjaċir li tiskopri ċerti affarijiet u inti semmejt li nagħlem il-Junior College f'ġimgħa ġili nagħmlu l-istorja ta' Trevor nagħmilha ma' tliet klassijiet u issa li nagħlem is-suġġett xi tliet snin u nibqa' niskopri affarijiet ġodda ma niddejjaqx ngħid. Tajjeb. Trevor, jiena naf li barra li inti tħobb taqra, inti wkoll tħobb tara l-films u anke serje maħdumin għat-televiżjoni. Tħoss li l-kitba tiegħek influenzata miċ-ċinema? L-ewwel nett kif qatt inti, ċinema nħobba ħafna jiena, anki s-serja tal-televiżjoni,
dispeċinajt mhux dawk lokali, għax dawk lokali hemm ftit tajbin, ftit tajbin, ftit bit-tri kapitali u hemm ħafna imbarazz. Imma inħobb ħafna nara wkoll serje preżempju fuq Netflix li llum iċ-ċinema naħseb illum saret waħda mill-ogħla l-Frijaj tal-Arti. Għax tiġbor fija l-iskript, ix-xenografija, it-teatru, l-kostum, il-mużika, d-dwal, jifri tiġbor fija l-Frijaj tal-Arti kollha ġo basket wieħed. Is-sinta għatlek tinfluwenzanix. Jien ngħid mhux iċ-ċinema biex tinfluwenzak kollox. Jien naħseb il-kittieb qed jgħix ġo dinja fejn jekk hu sensittiv kif għandu jkun. Dak kollu li jmissmihom, jekk mhux karatti, jekk mhux ċirkostanzi, daw kollha iva b'xi mod ser jinfluwenzaw. Imma meta rajdu jinfluwenzaw, ovvjament, irid jixrobhom, jaġinhom, mod joħroġhom lura b'mod differenti. Meta ġieli nkun inkellem it-tfal tal-iskejjel, hawn minn ġieli meta ngħidulhom kemm inħobb il-qari, darba niftakar hemm tfal żgħar, mhux darba qalwieli ta'. Imma l-għu toqgħod taqra biex imbagħad tikkupjhom u jiena nġibilhom it-tixbieħa ngħidilhom, assolutament li le. Ngħidilhom dara bħal meta inti għandek atleta li jmur jiġġovja, jittrenja, jagħmel dieta partikolari, dawn kollha se jidħlu ġo fih imma mbagħad joħroġhom b'mod differenti. Joħroġhom mbagħad meta huwa għandu mbagħad il-logħba u se joħroġhom f'enerġija, f'istamina. Naħseb l-istess dawk, ġifieri kull ma missumja u aħna influenza naiva jidħol ġo fina imma mbagħad aħna nirroddu ħlura nittamaw b'mod differenti. Tajjeb, Chris, ħanerġa' ndur naqra lejk. Tista' tispjegalna ftit il-proċess li taħdmu bih intu Trevor meta tibdew l-avventura ta' pubblikazzjoni ġdida? Ejma. Fil-qasir. Fil-qasir, orak. Ebda mill-isir. Lele, għetniet nitbissem. Għax fil-verità meta Trevor jgħid li ħan nitkellmu fuq proġett ġdid, dejjem l-reazzjoni f'qalbi tkun feċi ħa nara x'ivvinta biex ħieġ din darba Trevor. Għas-sempliċi raġuni li kif semma fil-filmat hemm ħafna awturi li jaqbdu formula Malta u barra minn Malta naraw il-ħin kollu. Il-formula jafu li taħdem kummerċjalment, taħdem probabbli artistikament tal-jom u f'termini forsi ta' popolarità, eċċetera. U jżommu karriera sieħa magħhom. U forsi m'hemm xejn ħażin naqqas jiġifieri ħadd għandu d-direzzjoni tiegħu, però Trevor karakteristika tiegħu hija li di qatt magħmilha. Anzi, meta jara kif semma l-avventuri, niftakar għamilna żmien kemm darba speċi jisma' Trev, taskhom huma popolari għax ma tiktibx 5-6 oħra, jiġifieri dawk għadhom bestsellers sal-lum. Imma dejjem Trevor reżistija llum il-ġurnata nifhmu għaliex, għax dejjem jixtieqa' ħaġa ġlida. Ġdida. Allura kull proġett ġdid ta' Trevor mhuwiex qiegħ nagħmlu sequel ta' dan, meta jkun hemm għax ikunu maħsuba hekk, jekk hemm triloġija, maħsuba triloġija ovvjament titkompla, eċetera. Imma pereżempju semmejna 365 ġabra ta' poeżiji għaw ta' stejjer ta' 365 stejjer, issa li għadu kif ħareġ issa ktieb totalment direzzjoni differenti fejn Trevor ħa ir-ruol ta' editur, il-compiler, għalkemm għamel ħafna iżjed minn hekk biex fuq id-drawwiet tal-miliet Maltin. Jiġifieri dejjem joħroġ hekk xi ħaġa differenti. Issa d-dement li nibdew naħdmu, ara jien ma' kull awtur ieħor ovvjament nagħmel xogħli ta' pubblikatur u xi ftit jew forsi ma nafx ma' xogħol minnhom aw li għandna u tista' tgħid forsi nġenninhom u forsi magħruf magħkom naqa' forsi fit, forsi żejjed, eċċetera. Ma Trevor differenti għax Trevor nħoss li nitgħallem minn mhux għax minn ħadd ħatilhom għax nitgħallem, imma Trevor nerġa' ngħid li naf fejt pubblikazzjoni għallimu li hu, nista' nitgħallem biss minn għandu, naf illi jaf apparti li huwa ovvjament kittieb u illustratur, jaf kull ma jdur mad-dinja tal-ktieb, jiġifieri moħħi mistrieħ li affarijiet li forsi awturi oħra bl-ebda difett, sempliċement għax il-qasam tagħhom huwa l-kitba, mhux qed jaraw u ma rid naħseb fihom jien. U hekk moħħi mistrieħ li Trevor anke fuq x'tip ta' karta daqs tal-ktieb affarijiet hekk ikun ġa ħaseb, allura nista' kważi inseraħ rasi naqri żjed. Sewa, kont se nistaqsik fil-fatt, meta Trevor joħlom xi ħaġa ġdida, jkun sejħu dak ir-riskju li jagħmel xi ħaġa b'mod vera differenti mis-soltu ħanejtek.
Chris Gruppetta tal-Merlin jaqbdu tfer-film biex jidħol għal dak ir-riskju wkoll? Ara, minna ħajja nkun onesti, sa x'ma jiexni nabbatat tal-qaddis li jieħu riskju, jekk hemm xi ħadd li taf li riskju huwa bl-Ingliżi jgħidu calculated risk, huwa Trevor, għax inti hemm ġej nkun onesti li isem Trevor waħdu naħseb jista' jkun ktieb ta' folji vojta għax jaħseb jinbih u jaħsbu li għaxi ġenjalata ta' Trevor min jaf. Forsi għan nippruvawha. Imma nippruvawha, nippruvawha. Imma jkun hemm dak kif titeħel, nerġa' jek semmi l-Electric 65. Dom ftit ninkwieta u ngħid speċi okej, ktieb kbir, riskju mhux żgħir, kellu jiġi stampat anke barra minn Malta biex ma jkunx hemm ċertu piż li dak li jkun jikser idu jew iżlu gaspaltu biex iġorru u daw l-affarijiet prattiċi. Però mbagħad iż-żmien jorik li kellu raġun, jiġifieri tfelfir ikun limitat ħafna compared qabel ma forsi proġetti oħrajn minn xi ħadd ieħor li nibda ninkwieta. Tajjeb, interessanti ħafna. Lien, ħana rġan dur lejk. Lien, l-ewwel saqsejtek jekk Trevor Zara kellux influenza fuq il-mod kif tara l-letteratura meta kont għadek fi snin bikrim bħala kittieba sewwa. Wara li inti ktiebt mill-ħġiġa l barra li hu studju kritiku ta' novelli ta' Trevor li huma miġbura fil-ktieb xemat. Tħoss li skoprejt xi faċċati ġodda fil-kitbi ta' Trevor? Eħe, fil-fatt. Il-grazzja li nikteb dan il-ktieb u fuq il-novelli ta' Trevor flimkien naħseb fetħu li twieqi li kont għadni ma ftaħċ jew ma rajċ. U bħalissa niftakar sempre viva jien naf fin-novella fejn isemmi Netflix Trevor u semmejna kemm iħobb is-serja u l-films. U bla marit anki jiena sibt li l-nifsi infittex serje jew nipprova nagħmel dawn ir-rabtiet u dan grazzi għan-novelli ta' Trevor biex ngħidlek. U sabiħ illi kifet qabel ukoll kull darba li mhux ngħallem ta' ngħid naqsmu n-novelli fil-klassi u niskopruhom mal-istudenti kull darba. Tfittx xi ħaġa ġdida. U dan jurik is-saffi differenti li hemm fil-kitba tiegħu. Qabel ma bdejna konna tinsemmu s-sensiela ta' ħadd ma jista' wkoll u biex norbot ma' dak li qed qabel dan huwa l-gost tal-qari wkoll li ma jinqarax fuq livell wieħed imma fuq ħafna saffi differenti. U nittama' wkoll allura li anke l-istejjer ta' Trevor anke mill-istudenti issa jibqgħu jsibu dan il-gost. Verament qed jiġu studjati għall-eżami u l-eżami kultant joqtol il-gost kollu tal-letteratura. Imma nittama u naħseb li jsibuh jiena. Fil-fatt kont qed naħseb Trevor kittib veteran, l-istudenti żgħażagħ kif jirreaġixxu għall-kitbiet tiegħu? Tajjeb ħafna l-istess, dik it-tweġiba l-qasira, mistet jiġu ċerti eżempji f'moħħi. Il-ġimgħa li għaddiet konna qed nagħmlu ħanut tal-ħelu pereżempju. U qed tilhom tafu b'xi ħwienet tal-ħelu għax jiena niftakar meta kont jiena tifla konna nidħlu fi ħwienet li kienu ddedikati għall-ħelu biss. Għaluli hemm tal-belt miss. Jiġifieri hemm l-istejjer ta' Trevor. Immissu l-qalba tagħna naħseb jiena l-ġewwieni tagħna minnaħa hemm dak l-aspett reali u uman. Minnaħa l-oħra hemm l-aspett maġiku u fantastiku. U allura naħseb illi f'dawn iż-żewġ dinjiet li ħafna drabi jiltaqgħu f'daqqa wkoll l-istudenti għandhom kemm għandhom età isibu xi ħaġa għax jekk qed nitkellmu anke fuq temi kbar bħal huma l-mewt, jew it-tfulija korrotta, jew ma nafx l-imħabba, dawn huma affarijiet li qed imissu huma wkoll. U qejn ngħidwa kif inhi ftit fantażija u maġija ġid tista' tagħmlilna wkoll. Jiġifieri l-kitbiet ta' Trevor imissulhom qalbhom l-istudenti żgħażagħ? Bla dubju, iva. Jiġifieri u fuq livelli differenti. L-istess qed naħseb f'novelli differenti bħalissa, ma
kolla jħallu l-impatt tagħhom b'modi differenti, Iva. Grazzi ta' dawk il-kommenti. Naħseb wasalna biex issa nagħlqu. Nixtieq nagħlaq billi nirringrazzja mill-ġdid lil Trevor Zara u nifraħlu għall-kisbiet letterarji tiegħu u għall-kontributi kkulurit li tali x-xena letterarja Maltija. Grazzi ħafna lil Chris Gruppetta u lil Lien li oġobhom jieħdu sehem f'din id-diskussjoni u lil Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li ħejja dan l-avveniment. Nixtieq nirringrazzja ħafna lilkom li kontu preżenti f'din is-sala u nirringrazzjakom tal-li ġejtu u għattu tisimgħuna. Inselmilkom. Inselmilkom u grazzi ħafna. Grazzi. Grazzi Trevor.